Ċifri ppubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru li fit-tieni kwart tas-sena naqsu bitlieta l-fatalitajiet fit-toroq Maltin meta mqabbel mal-istess xhur fl-2018. Bejn April u Ġunju t-toroq ta' Malta ħallew 6 vittmi li 3 minnhom kienu passiġġiera u 3 oħra kienu xufiera. Iċ-ċifri tal-NSO juru wkoll tnaqqis fl-att ta' inċidenti ta' traffiku li bejn April u Ġunju laħqu 3818 l-inċident. Dan ifisser tnaqqis ta' 5% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena l-oħra. L-akbar ammont inċidenti seħħew fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż. Imqabbel mas-sena li għaddiet il-persuni midruba f'dan il-perjodu naqsu b'10.4%. Iċ-ċifri juru li f'dan il-perjodu 50 xufier, 13 il-passiġġier u 22 persuna fit-triq weġġew gravi bi kważi 70% jkunu rġiel. L-akbar ammont ta' vittmi ndarbu f'ħabtiet bil-karozzi, muturi u vannijiet kummerċjali. Min-naħa l-oħra 3 ċiklisti ndarbu gravi u kważi 75% kienu ħabtiet bejn żewġ karozzi. Iċ-ċifri juru wkoll l-aktar jum li matul isseħħew inċidenti f'dan il-perjodu kien il-ħamis b'606 inċidenti. Bil-maġġoranza tagħhom seħħew bejn nofsinhar u 3 ta' wara nofsinhar b'total ta' 841 każ. Ir-raħal ta' Birkirkara ra l-akbar ammont inċidenti b'total ta' 312 l-inċident u segwew ħal-Qormi u San Pawl il-Baħar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.